Il-membru parlamentari Ewropew u deputat mexxej Laburista Eliksa Ġus-Saliba żar aġenzija ewlenija tal-ivvjaġġar lokali ftit jiem wara li l-leġiżlazzjoni tiegħu favur aktar ħarsien ta' drittijiet tal-konsumaturi ġiet approvata fil-Parlament Ewropew. Fi żjara għand Hamilton Trevilla Ġus-Saliba esprima s-sodisfazzjon fil-mod kif perjodu ta' inċertezza u fis-sfond ta' konflitti internazzjonali bla preċedent pajjiżna xorta waħda għadu joffri ċertezza anke fis-settur turistiku. Ġus-Saliba tenna kif id-deċiżjonijiet kuraġġużi tal-Prim Ministru Roberta Bela jiġdu l-istabilità f'pajjiżna. Fl-istess żjara ġie mfakkar kif il-konsumaturi Ewropej issa se jkunu qed igawdu mill-aktar protezzjoni b'saħħitha fid-dinja wara li l-Parlament Ewropew approva l-pakkett ta' miżuri gwidati minnu stess biex il-konsumaturi Ewropej inkluż dawk Maltin u Awċin se jkunu jistgħu jirċievu rifużjoni immedjata bla ma jitilfu xejn meta titħassar titjira. Il-flus li jinvestu l-konsumaturi jkunu protetti billi daw fl-aħħar mill-aħħar ikollhom dritt li jażlu bej voucher jew inkella li jingħataw rifużjoni sħiħa tal-flus li jkunu ħalsu. Dan barra drittijiet oħra illi ddaħħal din id-direttiva. Ma sabiħ illi f'Malta għandna operaturi illi japprezzaw dan ix-xogħol illi qegħdin nagħmlu fuq livell Ewropew għaliex fl-aħħar mill-aħħar jagħtu valur lill-konsumaturi tagħhom. Id-direttriċi ta' Hamilton Travel Yasmin Hamilton qalet kif bekk il-konsumaturi se jkunu aktar protetti. Wara li ġara fil-COVID-19 indunajna li l-klijenti jridu jkunu iktar protetti u iktar siguri meta jsifru ma' aġenzija tal-vjaġġar bħalna eżempju Hamilton Travel. Allura għamilna siguri li naraw x'qed jagħmlu l-Unjoni Ewropea fuq dawn l-affarijiet u vera kuntenti li ħarġu liġi ġodda.